Għal-ħabta ta' 7:45 filgħodu l-Pulizija ġiet informata li kien seħħ inċident fit-triq il-Mellieħa fil-Mellieħa stess. Mill-ewwel stħarriġ irriżulta li karozza misjuqa minn raġel ta' 26 sena mir-Raba Tawdex ħabtet ma' Arblu, raġel ta' 25 sena residenti Għajsilem u raġel ta' 30 sena miż-Żebbuġ Għawdex kienu passiġġieri fl-istess karozza. Fl-isptar kemm ix-xufier kif ukoll il-passiġġier ġew iċċertifikati li ġarbu ġrieħi gravi. Għal-ħabta ta' 9 filgħodu l-Pulizija ġiet informata li kien hemm bżonn l-assistenza tagħha minħabba inċident ta' traffiku fi triq il-Mos ta' San Pawl il-Baħar. Minn stħarriġ preliminari li sar, irriżulta li r-raġel ta' 27 sena residenti San Pawl il-Baħar stess kienet isuq mutur meta ħabat ma' vettura misjuqa minn raġel ta' 66 sena minn Naxxar. Ix-xufier tal-mutur ingħata l-assistenza minn tim mediku, ittieħed l-isptar Mater Dei b'ambulanza u ġie ċertifikat li weġġa' ġrieħi gravi. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. It-tlieta l-ħabta tal-10 ta' filgħodu l-Pulizija ġiet informata b'inċident ta' traffiku fi triq il-Wied Birkirkara. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li mara ta' 65 sena residenti Birkirkara stess intlaqtet minn karozza li kienet qed tinstaq minn raġel ta' 24 sena minn Naxxar. Il-vittma ngħatat lajnuna minn tim mediku, ittieħdet l-isptar Mater Dei b'ambulanza u ġiet iċċertifikata li weġġet gravi.